Fil-Knisja Arċimatriċi u Arċipretari ta' Ħaltarxin, iċkejknin Gianluca, Marek, Samuel, Luka u Dimitri li huma kollha tampar xulxin sibnihom iħejju għal pritka tradizzjonali. Entużjasti, eċitati, iżda fuq kollox preparati għal qudies ta' nofs il-lejl. Ma' dan l-istazzjon Gianluca Gauci li se jagħmel il-pritka tal-miliet fuq il-pulptu li nħadem aktar minn 250 sena ilu minn żewġ aħwas qallin, kellimna kemm studja għal din il-pritka. Il-studja minn mindu ta' winna, Novembru żgur, u nistudja u vera qed nieħu gost, speċi li jien wieħed mill-ħamsa li għamel il-pritka. Il-pritka tal-miliet ta' fil-bidu tagħha f'Ħalluqa fejn jingħad li saret għall-ewwel darba mit-tfajjel George Sapiano fl-1883. L-Arċiprit ta' Ħaltarxin, Dun Christopher Ellul, spjega li l-pritka ta' din is-sena tibni riflessjonijiet fuq il-pitturi sbieħ li hemm fil-kor tal-Knisja. It-tħabbira tal-Anġlu huwa tħabbira tajba fil-familja li twaħsel aħbar tajba. Għandek il-żja tal-Maġi li dawn huma nies ta' karnaġun differenti, allura mhux biss il-Maltin, m'għandek Indjani, Refuġjati li wkoll Kristu ġie għalihom. Mbagħad ukoll il-ħarba tal-Eġittu, ġifieri dawn ħarbu għal kawża ġusta. Iċkejknin qalulna li għalkemm qed jibżgħu li se jinsew xi kelma mill-pritka, ħerqana biex jagħtu tħabbira ta' twelid ta' Ġesu Bambin lill-parroċċani. Jkolli nistirħ ħafna, xejn kellha l-ġija u norqod tofs il-pritka. U jien u naqra l-pritka vera bħal ħadd gost u kont qed niftakar il-ħin kollu bħal li għażilt jien u bħal ma rridx inmaqqa il-parroċċa ċajt.